Il-mużika melodjuża tal-arpa fetħet qudiesa ċċelebrata fil-Bażilika Minuri ta' Raħal Ġdid, qudiesa li saret bħala ġest ta' gratitudni lejn il-frontliners kollha li qed iservu f'pajjiżna fil-pandemija tal-COVID-19. Il-qudiesa kienet ikkonċelebrata minn Father Bertrand Vella, wieħed mill-kappillani ta' Mater Dei, u minn Monsignur Charles J. Scicluna. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof irrefera l-Vanġelu meta żagħżugħ kien tniżżel minn saqaf biex Ġesu ikun jista' jfejqu. U qabel li żgħażagħ li b'entużjażmu qalgħu ix-xorok u niżlu l-marit ħdejn Ġesu mal-frontliners tagħna li ilhom ix-xhur jaħdmu b'sagrifiċi kbar u mifrudin minn mal-maħbubin tagħhom u saħaq li aħna għandna bżonn kemm l-ispirtu tal-fejqan kif ukoll l-ispirtu tat-tagħlim. Rajt kumment laqatni ħafna. Irridu niġġieldu wkoll kien hemm xi ħadd qal kontra l-pandemija tal-injoranza. Il-pandemija ta' min jaħseb li jista' jinjora dak li tallimna xjenza u jagħmel ta' rasu. L-injoranza jew inkella nuqqas ta' responsabilità hija periklu għas-saħħa tagħna daqskemm hu perikolus il-virus. L-Arċisqof qal li Kristu ma jitkellimx biss fuq il-fejqan tal-ġisem imma jibda l-ewwel bil-fejqan spiritwali u appella lil frontliners biex anke huma jgħinu mhux biss fil-fejqan fiżiku imma anke f'ħafna ġrieħi oħra. Hemm il-ġerħa tas-solitudni, hemm il-ġerħa ta' l-emarġinazzjoni, il-ġerħa tal-istigma għax dakka kellu l-marda ta'. Monsignor Scicluna qal li ma nistgħux nillaxkaw u kif l-awtoritajiet għandhom ir-responsabilità jagħtuna d-direzzjoni, aħna għandna r-responsabilità li nsegwu dak li jgħidulna. Jekk kulħadd jibda joħroġ bil-protokolli tiegħu se noħolqu biss konfużjoni. L-awtoritajiet nifhmu li f'kull ma jagħmlu ikunu qed jsegwu l-aħjar xjenza possibbli u available, imma jekk ikonna ħafna kaptani il-vapur mhux se jmur f'direzzjoni bil-forsi l-ġusta. L-Arċisqof sellem mhux biss lill-frontliners imma anke lil dawk kollha li mardu bil-virus u lil dawk li mietu f'din il-pandemija, kif ukoll lill-qraba tagħhom.